fl-aħħar sigħat kienu reġistrati żewġ każi pożittivi ta' COVID-19 ġodda. Fil-waqt li fortunatament reġet ma kienet reġistrata l-ebda fatalità għad-disajjum konsekuttiv. Fuq Facebook il-Ministeru tas-Saħħa ħabar ukoll li 20 persuna huma meqjusa li fiqu il virus Madanakollu jibqa' mhux ċar kif dawn qed jitqiesu mfejqa. E kif l-aħħar ġimgħat il-Gvern iddeċida li wieħed memx għalfejn jagħmel swab test wara ġimgħatejn biex jikkonferma dan. Meta wieħed iqis iċ-ċifri kollha isib li każi attivi sa niżlu għal 158. Dan hekk kif mill-bidu tal-pandemija f'Marzu tas-sena li għaddiet, pajjiżna rriżultaw 30,480 każ pożittiv fil-waqt li dawk li fiqu jammontaw għal 29,905 u, -29 u l-vittmi 417. Il-Ministeru għal ukoll li s-sebt aktar minn 420.000 persuna nataw l ewwel doza tal-vaċin, b'aktar minn 283.000 minnom jihdu t-tieni doza. għall ħarijem ta' kull-jum, il-kazi ġodda f'pajizna baqaw taħt l-10. Madana kollu, l autoritàjiet ta' s-saxħa et komplu jħedġu l-kullħad biex jilbsu l-maskri. Anka matul ix-xur sħan tas-sajf għax il-pandemija għada fostna.